Ċiniż ta' 53 sena Jian Lanshen weħel multa ta' 4,000 euro ġie kundannat 6 xhur ħabs sospiżi għal sentejn wara li kien iddaħħal l-isptar wara argument li kellu fuq il-għajn. Meta l-pulizija li kien assa miegħu intebaħ li ċ-Ċiniż kien għamel xi ħin imsakkar fil-kamra tal-banju, Marja raġġaraw mal li ċ-Ċiniż fetaħ il-bieb huwa kien pront u gidem lil kuntistabbli u ammetta li għeddet u ħebb għall-pulizija. Qoddim il-Maġistrat Gabriella Vella Marlon Zarb ta' 33 sena weħel 7 xhur ħabs wara li kien akkużat fuq diversi akkużi li seħħew 10 snin ilu fejn fost oħrajn kiser il-paċi pubblika billi għamel storbju, gara ġebel lejn raġel u ħepp għalih fil-gżira. Barra dan kien akkużat ukoll li saq bit-traskuraġni waqt li kellu il-liċenzja skwalifikata, ipparkja bla doċċ, daħal fi triq one way u saq fuq dawl aħmar. Il-liċenzja tas-sewqan tiegħu ġiet skwalifikata għal perjodu ta' xahar.